Tislima xirqa lil ġentlom u raġel soċjevoli li kien kapaċi jifraħ u jferraħ iżda li fuq kollox ta' ħajtu għal dawk ta' madwaru propju bħalma għamel Sidna Ġesu Kristu. Kliem Patri Marcellino Mikallef fiċ-ċelebrazzjoni li matula natat l-aħħar tislima lil Paul Formosa, il-Malti ta' 52 sena li fl-4 ta' frar inqatel waqt ħidmietu fis-Somalja u kien vittma tal-grupp terroristiku Al-Shabaab qrib il-port ta' Bossasso fejn kienet jaħdem bħala project manager fil-kostruzzjoni tal-port. Iż-żewġ terroristi wara dan l-attakk kienu nqatlu ftit tal-ħin wara. Fl-omelija tiegħu Patri Marcellino irrepeta l-mistoqsijiet ta' ħafna f'ċirkostanzi jibsin bħal dawn għax qal li ħafna jistaqsu fejn ikun Alla meta sseħħ traġedja bħal din. Iċ-ċelebrant spjega li l-konsolazzjoni tal-bniedem tinsab fi kliem Ġesu għax il-bniedem ma jistax ikollu tweġiba umana ħlif is-sabar li jista' joffrilu biss Ġesu. Fil-waqt li sellem lil membri tal-familja Formosa u dawk oħrajn qrib Paul, Patri Marcellino qal li Alla jinsab f'min qed ibati għax ixebħu ma' ibnu Ġesu li bħalna mexa it-triq ta' tbatija. Appella lil Mart Paul, Marika u żewġ uliedhom Marija u Sara biex jitolbu ħiperikom u fuq kollox jitlob għalihom sakemm jerġgħu jiltaqgħu. Fost dawk preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni fil-Knisja Parrokjali ta' Marsa Scala iddedikata lil Sant'Anna kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u d-Deputat Nazzjonalista Mario Gallia.